Insellmilkom. Illum il-ġimgħa 25 ta' Ġunju nilqakom għall-quddiesa mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Il-lebrus tal-Evanġelju tal-lum esprima fidi ċerta li Ġesu jista' jfejqu jekk dejjem Ġesu jrid. Ejjew nitgħallmu minn dan il-lebrus u meta nersqu f'riġlejn il-mulej biex nitolbuh, nersqu b'fidi kbira u nħallu dejjem fir-rieda tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Kuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lil Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-quddiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għamil mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek imma wkoll li dejjem inħobbuh. Għax inti qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bis-sieħ f'imħabbtek. Bibni Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Meta Abram kellu 99 sena, derlu l-mulej u qallu: Jien El Shaddai, imxi qudiemi u kun perfett. U Alla żied jgħid lill-Abram: U int żomm il-patt tiegħi, int u nislek ta' warajk, skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Dan hu l-patt li għandkom tħarsu bejni u bejnkom, u bejni u bejn nislek warajk għal dejjem. Aħtnu kull raġel fostkom. U Alla żied jgħid lill-Abram: Saraj martek ma jkunx jisimha aktar Saraj, imma Sara jkun jisimha, għax jiena nberika u minna wkoll nagħti lilek iben, u jien inberika u tkun om ta' popli li minna joħorġu slaten ta' ġnus. U nxteħet għal wiċċu fl-art Abram u daħaq. U qal f'qalbu: Huwa wieħed ta' 100 sena jitwelidlu tfal, u Sara mara ta' 90 sena tista' tilet. U Abram qal lill-Alla: Jalla Iżmajel ikun taħt għajnejk. U Alla wieġbu: Le, Sara martek tillildilek iben u semmih Iżak, u jien nagħmel il-patt tiegħi miegħu għal dejjem u nislu warah. Dwar Iżmajel smajtek: Ara, jiena nbirku, inkattru u nkabru ħafna ħafna. Ikun il-missier ta' 12 prinċep u nagħmel minnu ġens kbir. Imma l-patt tiegħi nagħmlu ma' Iżak li qatt tilidlek Sara għal dan iż-żmien bħal dan iż-żmien sena oħra. U Alla temm jitkellem miegħu u tala minn quddiem Abram. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr l-Alla. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Flimkien ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol, ħini int u risqek tajjeb.
Flimkien ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dili għammiela fl-irkejjen ta' darek u lidek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Flimkien ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sijon, jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Flimkien ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Kristu rafa fuq d-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Reli le Kristu. Kif Ġesu niżel minn fuq il-muntanja folo l-kbar marru warajh. U resaq fuq wieħed lebrus, inxteħet qudiemu qallu mulej jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mett idu fuqu, messu qallu irrid kun infejjaq. U minnu fih ġismu indaf mill-lebra. U għallu Ġesu qis li ma tgħid lil ħadd, iżda mur u ruħek il-qassis u għamel l-offerta li ordna Mosè biex hekk tagħti xhieda li inti fiqt. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Qis li ma tgħid lil ħadd. Tidher stramba din li qal Ġesu lil dan il-lebrus, kien għadu nieżel wara d-diskors fuq il-muntanja, nieżel mill-muntanja fuq l-park ta' nies, u meta fejqu l-ewwel ħaġa li qallu qis li ma tgħid lil ħadd. U ma kienx l-ewwel darba li Ġesu għalek jew jgħidlek fl-Evanġelju biex il-min ifejja ma jgħid lil ħadd. Għaliex? Għax ma jgħid lil ħadd. Hemm xi ħaġa ħażina li Ġesu fejqu. Naħseb illi nifhmu dal-kliem ta' Ġesu jekk aħna niftakru illi Ġesu ma rridx li il-kelma li tiġri tkun sempliċement dan bniedem li għamel ġubijiet, dan bniedem li għamel mirakli u daqshekk. Imma hemm ħafna aktar, bħalma naraw f'din il-ġrajja sabiħa tal-lum. Hemm ħafna aktar milli sempliċement il-miraklu li għamel Ġesu miegħu għax fejqu. Anke jekk naraw l-ewwel it-talba li għamel dan il-lebrus, dana resaq fuq Ġesu għallu jekk trid tista' tfejjaqni. Kellu fidi li Ġesu jista' ifejqu, ma milulux mistoqsija tista' tfejjaqni. Ma kellu fidi. U jekk niftakru illi il-lebrużi dak iż-żmien kienu jridu jqogħdu l-bogħod naraw aktar dil-fidi kif mexxietu lejn Ġesu u fejn suppost dan għad il-bogħod ħafna minn Ġesu resaq lejh. U fejn suppost beda jgħajjad biex in-nies ma jilsqux, minflok l-għajta tiegħu kienet jekk trid tista' tfejjaqni. Kien ħarsu mbagħad lejn Ġesu. F'din is-silta qasira naraw l-imħabba kbira personali
lejn il-bniedem u speċjalment il-bniedem fl-akbar bżonn. Ġesu kif jgħid l-Evanġelju kellu l-folol kbar ta' nies warajh. Imma il-ħarsa tiegħu jitfaħħa fuq dal-bniedem, fuq dan il-bniedem illi kien marit imma wkoll li kien emarġinat. Il-fatt jgħidlu kelma Ġesu, irrid kun infejjaq. Imma jagħmel xi ħaġa oħra. L-Evanġelju jgħid li Ġesu mettidu u messu. Sa dak iż-żmien kien hemm xi ħaġa li trid tagħmel ma' xi ħadd marid bil-lebra huwa li titbiet minnu. Kien hemm l-lum nifhmu aħna bil-pandemija kemm importanti d-distanza soċjali ta' 1.5 metri ta' 2 metri u nafu kemm hi importanti għal ħarsien tas-saħħa. Dak iż-żmien ħafna aktar minn hekk min kien marid bil-lebra rid jitbiet il-bogħod. Ġesu mettidu messu mhux biex iwaqqa' il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa ta' dak iż-żmien, żgur li le, imma għaliex hu kellu l-qawwa li jfejjaq, li jerġa' jagħtih saħħtu mill-ġdid. U allura meta għamel hekk Ġesu wera kemm Alla huwa qrib il-bniedem fil-bżonn u speċjalment il-bniedem emarġinat. Fil-fatt Ġesu jgħidlu lil dan il-lebrus biex imur juri ruħu lill-qassis biex jiġifieri jerġa' jintegrah fil-komunità, ma jibqax emarġinat, imma jerġa' jieħu postu fis-soċjetà. U dan hu li naraw f'din il-ġrajja, taraw kif hija ħafna aktar minn sempliċiment dal-bniedem jagħmel il-mirakli, jagħmel il-ġubijiet, hemm ħafna aktar minn hekk. U Ġesu dan irid li jasal lilna wkoll biex aħna ikonna dik il-fidi li kellu dan il-lebrus u biex aħna nemmnu li Alla jagħti kasna jimpurtaħ minna minn kull wieħed u waħda minna u jkun magħna speċjalment fl-akbar bżonn. U għalhekk tajjeb li aħna llum nitolbu l-mulej speċjalment f'din il-quddiesa bit-talba li jagħmillu dan il-lebrus mulej tista' tfejjaqni jekk trid. U nilqgħu dan il-fejqan li jagħtina l-mulej, kultant ikun fejqan ukoll fiżiku, imma ħafna drabi jkun fejqan ukoll minn ġewwa il-qalb tagħna biex il-qalb tagħna tkun fil-paċi u jkollna tassew il-paċi tiegħu f'qalbna li l-isbaħ ħaġa li jista' jkollna. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li minħabba il-mart jew kundizzjonijiet oħra huma emarġinati fis-soċjetà maqtuwejna lihom biex isibu min jilqaħħom u jsibu wkoll min jerġa' jdaħħalhom fis-soċjetà u jurihom appoġġ u solidarjetà nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Nitolbu speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom u għal dawk kollha li b'xi mod jew ieħor qed joffrulhom is-servizz biex il-mulejja tiegħhom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem nozzu l-ħajja l-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex tnissel fina wkoll dak is-sentimenti sbieħ li naraw dejjem fil-ħajja ta' Ġesu, sentimenti ta' maħabba, ta' attenzjoni lejn kull persuna, speċjalment
lejn dawk li huma l-aktar fil-bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex tilqa' fiħdanek il dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment l-aħħar jiem u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Għal-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir għall-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħil li aħna sejrin inġeddu u għammeli bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu mwieled minn Marija Verġni u għattemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha nxandru glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intelajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbula l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li tlaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferra l-qamin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħbok tilqana u l-qudiemek biex naqduk. U miċċa kuntana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha, bittaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddiet tiegħek minn hemm jistħoq li mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna u kif ridna nitolbu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb boħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li neħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Int mulej ġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm mażiż ta' ibnek. Fiħnina tiegħek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bla niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Nofru dan ir-rużarju għal-morda speċjalment dawk li minħabba il-mart tagħhom jħossuhom iżolati u emarġinati. Alla tagħna sma' t-talb tagħna għajna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissimo rina li inti omna li kisma t-talb tagħna dak it-twieled għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. F'abżinata kuljum matina llum affrinna ndumbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna fis-sema amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina l-inti omna li kismat talbtana dak it-twilet għanina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħaritsa minnar tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum tina l-lum affrinna dumietna palma nafru minnu ħati għalina l-daħnix fit tiġri bizzaħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina l-inti omna li kismat talbtana dak it-twilet għanina rrit ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħaritsa minnar tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum tina l-lum affrinna dumietna palma nafru minnu ħalli għalina l-daħannix fit tiġrib izdaħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-għatla palina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Simma dik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna u Ġesu għafrina dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-batija meta sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, affrinna dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, taħannix fit-tiġrib. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna u Ġesu għafrina dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera rbieħ kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet.
Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Obżina ta' kol-jum matina l-lum, affrinna d-dumietna palma nafru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik, li lek ngħidu għaliex aħna it-turufnati u li teva, li lek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Obżinata kull-jum matina l-lum, affrinna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispiritu Santu. Kim il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għattihom mulej il-mistriħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jiddililu, jistriħu huma fil-paċi. amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattalbtana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, enna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu qaddis Alla, enna lina, Trinita qaddis Alla wieħed, enna lina, imqazza Marija, itlopalina, imqazza Alla, itlopalina, imqazza 14 bejbiet, itlopalina, ta' Kristu, itlopalina, il-Knisja, itlopalina, tal-ħnina, itlopalina, tal-grazzja ta' Alla, itlopalina, u xebba, itlopalina, mit-tama, itlopalina, li żjed safja, itlopalina, li żjed nadifa, itlopalina, bla teba, itlopalina, li tisħoq l-imħabba, itlopalina,
tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdussija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, data d-deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kiuba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mill-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, enna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija Dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġu tħol għalina fit-taqbida kun int lejnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost iqtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-ek għall-afdalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċa tagħha miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja għalana l-grazzja minna l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tana. itolbu l-allalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlok glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus assismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. Ninformawkom li l-Qudiesa tal-lum se tixxandar ukoll il-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Grazzi tal-li naqadtu magħna u nawguralkom it-tmiem il-ġimgħa